fl-40 minuta kien sejf mill-aqwa ta' David Kassar li neutralizza daqqa ta' ras ta' Fonseca l-corner. Sabiex fil-ħin mod iżgħet mir-referi qabel tmim l-ewwel taqsima xeferezan għal Sirens approfitta minn clearance ħażina u avvanza sabiex kien il-goalkeeper Furjanis ini akpan li għalaqlu triq bl-ewwel taqsima ta' laq xejn b'xejn. Floriana fetħu bl-aħjar mod possibbli t-tieni taqsima u maru fil-vantaġġ 50 sekonda wara. Kien hemm sensiela ta' xuttijiet li b'xi mod ġew minquha mill-goalkeeper Kassar u mid-difensuri avversari sabiex mir-rebound kien Kristian Keqi li b'xut mill-ewwel xeħed ġewwa. Sirens darhom ħawta tandli fil-50 minuta. Floriana taw penalti wara li Kristian Keqi twaqqaf il-kaxxa minn Ryan Grech. Meħtax il-metru kien l-istess Keqi li tefa' il-ballun naħa u l-goalkeeper noħra sabiex ġobja l-iskora Floriana. Dun il-ħadd ma seta' jwaqqaf l-attakkant Furjanis hekk f'sans li tra' nixxieru jiskurja hat-trick fis-67 minuta meta wara cross tajb bir-ras qelep għat-tielet darba lil Kassar. Kien it-12 rebħa staġjonali għal Floriana li żammithom jittamgħu għat-titlu. Skor finali Floriana 3, Sirens xejn bi' fil-prejju tal-logħba kien Kristian Keqi ta' Floriana, referi kien Matthew De Gabriele.